Stħarriġ ikkummissjonata l-ewwel darba mill-Assoċjazzjoni tal-Istabilimenti tal-Ikel Lejs sab li kważi 56% ta' dawk intervistati qalu li wettqu investiment fl-istabiliment tal-ikel tagħhom bejn Lulju tas-sena li għaddiet u Ġunju li għadda. L-istħarriġ sar mill-Professur Vincent Marmara fost 200 stabiliment bilan li l-Assoċjazzjoni jkollha l-polz tal-industrija u jagħti stampa tal-ewwel 6 xhur tas-sena. Mill-istħarriġ ħareġ ukoll li ftit aktar minn 56% qalu li mhux beħsibhom jinvestu fit-12 xahar li ġejjin. L-akbar interess għal aktar investiment kien fost ir-restoranti li joffru l-ifjen esperjenza fine dining. In-nefqa medja fir-restoranti bejn Jannar u Ġunju li għadda kienet 26 euro r-ras. Fir-restoranti fine dining in-nefqa kienet 55 euro l-persuna waqt li fi stabilimenti ta' takeaway kienet kważi 17 euro l-persuna. Ħareġ ukoll li kważi 40% ta' dawk li janslu li jiklu minn dawn l-istabilimenti tal-ikel jonfqu bejn 15 u 29 euro. Mistoqsi dwar l-ammont ta' stabilimenti tal-ikel mal-pajjiż is-segretarju tal-Assoċjazzjoni tal-Istabilimenti tal-Catering Matthew Patch qal li hawn wisq stabilimenti tal-ikel. Meta wieħed jevalwa li hawn kważi 4,000 stabiliment għal 550,000 popolazzjoni, something has to give. Mistoqsi x'soluzzjonijiet qed toffri l-Assoċjazzjoni biex tindirizza din l-isfida, is-Sur Patch qal li Lejs ma temminx li għandu jkun hemm limitu fl-att ta' ristoranti li jiftħu. Aħna ma nemmnux fin-numerus clausus, però aħna nemmnu li għandu isir due diligence u regulation ta' qabel ma nagħtu liċenzja lil terza persuna biex jiftaħ catering establishment. Jiena nemmen li bħalma avukat, accountant u professjonisti għandhom il-warrant, nemmen li catering establishment owner għandu jkollu due diligence li da ħajtejjeb is-settur, ħajemmina s-settur bażikament. Mill-istħarriġ ħareġ ukoll li 26.4% tal-istabilimenti qalu li l-qliq tagħhom baqa' l-istess waqt li 27.8% wieġbu li dħul tagħhom baqa' wkoll fl-istess ilma tal-ewwel 6 xhur tas-sena l-oħra. 6 minn kull 10 qed jantiċipaw li se jżidu jidħulu l-beħ tagħhom fl-aħħar 6 xhur tas-sena. Il-maġġoranza mhux qed ibassru bidliet kbar fis-6 xhur li ġejjin. L-Assoċjazzjoni tal-Istabilimenti tal-Catering ikkritikat l-iskema tal-BCRS minħabba dik li sejħu bħala sitwazzjoni redikola fis-separazzjoni tal-iskart fir-restoranti. Is-Sur Patch qal li din tefet pis fuq l-istabilimenti għax qed jissagrifikaw l-ispazju fl-imħażen biex jisseparaw 7 tipi ta' skart differenti. Qal li l-Assoċjazzjoni tinsab f'taħdidiet kontinwi mal-Gvern dwar dan u li għandu jkun hemm reviżjoni fil-mod kif jiġi separat fir-restoranti. Sfidi oħra għas-sidin tal-istabilimenti tal-catering jinkludu n-nuqqas ta' ħaddiema fis-settur u l-kirjiet kummerċjali tal-istabilimenti li hija għolja ħafna u li qed tikol mill-qliq tal-istabilimenti fost oħrajn.